Fuq perjodu ta' sena il-permessi għal residenzi ġodda żdiedu bi kważi 60%. Dan kien ikkonfermat minn ċifri tal-NSO illi juru kif l-ewwel kwart tal-2022 ħarġu 609 permessi ta' bini. Dawn huma ekwivalenti għal aktar minn 3200 unit residenzjali li huma żieda qawwija meta mqabbel mal-ewwel kwart tal-2021. Meta wieħed imur lura għall-istatistika saħansitra sal-bidu tal-2020 joħroġ ċar li l-aħħar 3 xhur kienu rekord kemm f'termini ta' permessi li nħarġu u anke l-ammont ta' appartamenti u djar marbuta ma' dawn l-istess permessi. Mill-permessi li nħarġu dejjem skont l-NSO, 71% huma l-blokok ta' appartamenti, dan fil-waqt li l-akbar ammont ta' units ġodda kienu fil-lokalità ta' Naxxar, b'kollox 235. Skont l-NSO ma' kull permess li jinħareġ mill-awtorità tal-ippjanar ikunu qed jinbnew bejn 5 u 6 units residenzjali, ħafna minnhom appartamenti u penthouses. Fil-fatt bejn Jannar u Marzu ġew approvati permessi għal 2284 appartament, 468 penthouse, 330 maisonette u 92 dar. Anke f'Għawdex kien hemm żieda konsiderevoli ta' permessi ta' bini fejn fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena ħarġu l-permessi għal 559 unit residenzjali, ħafna minnhom fiż-Żebbuġ Għawdex. Apparti in-Naxxar u ż-Żebbuġ, il-permessi huma l-aktar iffukati f'lokalitajiet bħal San Pawl il-Baħar, il-Fgura, is-Swieqi, il-Mosta, il-Gżira, Ħattart u Marsa Xlokk.